Ġiet inawgurata binja ġdida minn fejn bdiet taħdem il-Kummissjoni kontra l-Vjolenza Domestika u l-Vjolenza abbażi tal-ġeneru f'Ħalqormi. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Uffiċini l-ġodda ġie firmat ftehim bejn l-istess Kummissjoni u l-Fakultà għat-Tisħiħ tas-Soċjetà fl-Università ta' Malta li se jassigura li x-xogħol li jsir mill-Kummissjoni ikun ibbażat fuq ir-riċerka u l-fatti li jeżistu fis-soċjetà Maltija. Bejn l-2016 u l-2019, aktar minn 8700 persuna, il-maġġoranza nisa, użaw is-servizzi ta' għajnuna li jeżistu għal vittmi ta' vjolenza domestika. Il-maġġoranza tal-vittmi użaw is-servizzi offruti mit-taqsima ta' kontra l-vjolenza domestika fejn dan l-appoġġ, imma wkoll tal-Pulizija, ta' Victim Support Malta u ta' diversi shelters u djar li joffru l-għajnuna. Il-Kummissarju kontra l-vjolenza domestika, Audrey Friġġieri, spjegat li r-riċerka hija essenzjali biex fuqha jkunu msejsa miżuri li jistgħu jtejbu l-ħajja tal-vittmi f'dawn iċ-ċirkostanzi. Għandna fenomeni fis-soċjetà tagħna li ma konniex insibuhom 20-30 sena ilu. Allura aħna rridu nżommu ma' żminijiet. U appuntu r-riċerka hija essenzjali. U hawnhekk aħna u l-fakultà nistgħu nservu ta' riżorsa għal xulxin għax aħna viċin tan-nies, nafu l-problemi, jiġu għandna nitkellmu u nindirizzaw l-affarijiet li qed jgħixu huma. U l-fakultà propju tinvesti ħafna fir-riċerka. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Owen Bonnici tenna l-importanza tal-bidla fil-mentalità jitfit mal-bidliet fis-soċjetà biex tkun indirizzata din il-pjaga soċjali. Ivalina m'hemmx lok ta' vjolenza domestika u vjolenza kontra l-ġeneru. Aħna rridu nħarxu l-ġlieda li qed nagħmlu sabiex pajjiżna neradikaw u nneħħu naqsu kemm jista' jkun din il-pjaga li hija pjaga kera u li tagħmel effetti żina ħafna.